Il-prezzijiet, l-immigrazzjoni u l-ambjent huma l-akbar tħassib li għandhom il-Maltin fuq livell nazzjonali u f'kull każ it-tħassib huwa ogħla mill-medja Ewropea. Min-naħa l-oħra l-Maltin huma ħafna inqas inkwetati mill-kumplament tal-Ewropej dwar il-qagħda ekonomika, d-dejn tal-gvern, il-livell tal-qatt f'Malta u t-tassazzjoni. Dan jirriżulta mill-aħħar stħarriġ tal-Eurobarometru li sar f'Ottubru li għadda. L-istħarriġ wera li anke jekk l-inflazzjoni baqgħet l-akbar sfida għal Maltin bi 43% dan huwa tnaqqis ta' 15% meta mqabbel l-istħarriġ ta' qabel. It-tħassib fuq l-immigrazzjoni baqa' xi ftit jew l-istess bżieda ta' 2% għal total ta' 31%. Il-medja Ewropea hija kważi 10% inqas kemm dwar l-inflazzjoni u anka l-immigrazzjoni. L-ambjent ukoll baqa' ta' tħassib għal Maltin aktar milli għall kumplament tal-Ewropej. 21% tal-Maltin semmew l-ambjent u l-bidla fil-klima waqt li medja Ewropea hija ta' 12%. Hawn ukoll iżda naqsu b'4% dawk li semmew l-ambjent bħala sfida nazzjonali. Min-naħa l-oħra l-Maltin ma tantx huma nkwetati dwar l-ekonomija u l-qatt f'Malta. 8% iħossu li l-ekonomija hija sfida ikkumparat mal-medja ta' 18% madwar l-Unjoni Ewropea. 3% biss huma nkwetati dwar il-qatt ikkumparat mal-medja ta' 9% fl-Ewropa. L-att ta' Maltin li huma nkwetati dwar it-tassazzjoni u t-terrorizmu huma negliġibbli. 89% tal-Maltin qalu li huma sodisfatti b'ħajjithom ftit aktar mill-medja Ewropea u l-istess persentaġġ wieġbu li jħossu rabta ma' Malta. Ftit inqas jew 83% jgħidu li jħossu din ir-rabta mar-raħal jew belt fejn jgħixu, iżda dawn il-maġġoranzi jonqsu sew meta l-Maltin kienu mistoqsin kemm ħossu li għandhom rabta mal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt 55% jħossu li għandhom rabta mal-Unjoni Ewropea tnaqqis ta' 8%, kontrarjament 63% tal-kumplament tal-Ewropej iħossu li hemm rabta ma' din l-għaqda politika. L-Eurobarometru sab li l-fiduċja fl-istituzzjonijiet għadha għolja f'Malta u l-istituzzjonijiet Ewropej igawdu minn fiduċja akbar. Jirriżulta wkoll li żdiedu b'14% għal 54% dawk li wieġbu li huma sodisfatti dwar kif taħdem id-demokrazija f'Malta. Riflessjoni ta' tħassib fuq livell nazzjonali, maġġoranza ta' 53% qalu li l-għoli tal-ħajja hija l-akbar sfida li hom personalment, segwita mill-kwistjoni tal-ambjent u t-tibdil fil-klima b'24%. Min-naħa l-oħra l-qagħda ekonomika b'4% u l-qatt b'2% huma l-inqas fatturi fuq moħħ il-Maltin.